L-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Ispirtu Santu. Il-mulej ma'kom, ser nofru din il-quddisa għall-erwieħ ta' Emanuel u Emanuela, Michael u Christian Gigo. Ħuti fil-bidu ta' din il-ġurnata nduru lejn Alla, nirringrazzjawh ta' dak kollu li jagħmel magħna fil-ħajja tagħna u nitolbuh ukoll għajnuna li għandna bżonn, kemm materjalment kif ukoll spiritwalment. Insellem b'mod partikulari lil dawk kollha li qegħdin isegwuna minn fuq il-mezzi tax-xandir. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt, mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqaddsa Marija dejjem Verġni lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti ħejjejt il-ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk, xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' mħabbtek biex jinħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. Dak iż-żmien l-anġlu tal-mulej ġie u qgħad taħt il-balluta li hemm fl-orfa u li ta' Koas, la Bilerżin u bibnu Gidon kien qiegħed iħares il-qamp fil-masar biex jeħilsu mill-aktar fis minn Midjani. U dellu l-anġlu tal-mulej u qallu, il-mulej miegħek raġel qalbini. U Gidon qallu, imma għajd li sidi, jekk il-mulej magħna, għaliex ġranna dan kollu? Fejn huma l-opri l-kbar li kienu jgħidulna bihom is-sirjietna u qalulna ma tellanix mill-Eġittu l-mulej u issa għala il-mulej telaqna u irħinna fidejn il-Midjanin. Il-mulej dar leħu qallu, mur u weħles b'din il-qawwa tiegħek lill-Iżrael mill-ħakma ta' idejn il-Midjan, mhux jimbattek u Gidon wieġeb, iddew sidi bissa neħles lill-Iżrael. Ara, il-familja tiegħi il-inqas waħda fit-tribù tal-Manassi u jiena iż-żgħir f'dar missieri. U l-mulej wieġbu, jiena inkun miegħek, inti tidrob lill-Midjanin bħalli kieku kienu raġel wieħed. U wieġbu, jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, għamilli sinjal illi inti qiegħed tkellimni. Twarrabx minn hawn sa ma nerġa' niġi ħdejk u nġib l-offerta tiegħi u nofrijilek. U dak wieġbu, jiena hawn sa ma tiġi inti. U Gidon mar u ħejja Gidi u ħa efa tqiq u għamilha ftajjar bl-aħmira. Il-laħam qiegħdu f'qoffa u l-mera qiegħdu f'borma. U ġibilhom quddiem taħt il-belluta. U l-anġlu tal-mulej qallu, hu il-laħam u l-ftajjar u qiegħdhom fuq din il-blata u sawwab il-meraq. U hekk għamel, imbagħad l-anġlu tal-mulej mettar fil-ħatar li kellu fidu u meżbieħ il-laħam u l-ftajjar u ħareġ in-nar mill-blata u ħarraq il-laħam u l-ftajjar. U l-anġlu tal-mulej għab minn qudiemu. U Gidon ra illi kien l-anġlu tal-mulej u qal, Sidi mulej, rajt jien l-anġlu tal-mulej wiċċ imwiċċ. U l-mulej qallu, slim għalik, la tibżax, min tis se tmut.
Gidon imbad ben Artal lil-mulej u sejjaħlu Jahwe, Islim. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjanu ngħidu flimkien il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. Il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. Ħanisma' x'jgħid Alla. Il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu u għal dawk li jafdaw fih flimkien il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u l-Islim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tifrex flimkien, il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu wartna tagħti l-frott tagħha, il-ġustizzja qudiemu timxi u Islim fuq il-passi tiegħu flimkien il-mulej Islim ixandar għal-poplu u Islim tiegħu. Nqimu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Sidna Ġesu Kristu li kienani ftakar minħabba fikom sabiex intom tistanaw permezz tal-faqar tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna tas-smewwiet. Iva narġa' ngħidilkom, eħfef illi ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smewwiet. Id-dixxipli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu mela min jista' jsalva. Ġesu ħares lejhom u qalilhom għal bnedmin dan ma jistax ikun, għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru u qallu tajjeb aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa se jmissna. Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 il-tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru jew lil-ħutu, jew lil-missieru jew l-ommu, jew l-uliedu, jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal mid-darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Vanġelu minn dafni. U tini tolbu lill-Alla l-missier sabiex tina li nisimgħu il-kelma ta' Ibnu Ġesu u nkunu foqra fl-ispirtu fiha lek inqedu it-tama tagħna u fiċ-ċokon tagħna ngħidulu flimkien fik mulej inqedu it-tama tagħna. Għal-Papa, l-isfijiet u s-saċerdoti sabiex ikunu eżempju ta' faqar evanġeliku nitolbu. Għall-Onja sabiex jisimgħu l-krib tal-foqra u jiftħu qalbhom biex jgħinuhom nitolbu. Għal dawk li ħallew kollox biex jimxu wara Kristu sabiex jirċievu għal mid-darba aktar dak li ħallew nitolbu. Għalina sabiex ma telibniex il-kilba għal-ġid u nħallu lil-mulej jidħol dejjem iżjed fil-fond tal-qalb tagħna u jibdilna nitolbu. Nitolbu għal daw kollha li jitolbuna biex niftakru ftihom, mod speċjali meta nkunu f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu wkoll għall-eżis morda li jinsabu fl-isptar
għal dawk kollha li qegħdin isegwuna mill-homes tagħhom tal-anzjani u mid-djar, għal dawk kollha li qegħdin isegwuna biex il-mulej jkompli jtihom dak kollu li għandhom bżonn sew fir-ruħ kif ukoll fil-ġisem. Nitolbu. Fik mulej inqedu it-tama tagħna u f'mument ta' skiet nagħmlu t-talba personali tagħna lill-Alla. U Alla li kontani u ftaqart biex nistanu aħna, ilqa nitolbuk dawn it-talbit tagħna u għatina li ħilsa minn kull irbit nintelqu biss fi ħdanek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Jirek intu li Alla tal-ħin kollu. Kibitek tajtna l-ħobs li qed nofru l-frott tal-artu xogħol bniedem, innu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja mbirek Alla dejjem. Li Alla tal-ħolqien kollu kibitek tajtna dal-imbit li qed nofru l-frott tad-dinja xogħol bniedem. Innu jsir għalina x-xorb tal-ruħ mbirek Alla dejjem il-qana li Alla tagħna. Tom li wrid ma' quddiemek għamel li kien jogħġbok tas-sagrifiċċju li qed nofrulek Alla. Il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej daw l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu, imwielet minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis fil-pazzjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs rat il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, irrodulek il-ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-erwieħ Emanuela, Michael u Christian Gigo, illi joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien u ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Imbirka, Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħejjin dawk li huma mistiedna l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
fid-dem ta' Kristu.
nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu lit-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja, ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu, u li jgħix u li jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek li tniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmugħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija, Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.